del-ġimgħa importanti ngħidu, kellna wkoll wieħed mill-akbar investimenti li qatt ser isiru kemm ġewwa Malta kif ukoll ġewwa Għawdex. Università, l-aqwa università li għandna l-Ingilterra fil-qasam tal-mediċina, l-Università ta' Bard ser tkun qiegħda tinvesti 200 miljun għal żewġ ħabs fil-Gżejjer Maltin. Ser tkun qiegħda wkoll tagħmel l-ewwel campus minn barra mill-Ingilterra u ser tkun qiegħda tagħmlu ġewwa Għawdex. Jiena ħadd gost nisma' wkoll li d-din ta' din l-università jgħid li mid-diversi pajjiżi li raw irrifjutawhom kollha u għażlu lil Għawdex. Għażlu jaħdmu ma' dal-gvern, għaliex dal-gvern għandu rieda li jaħdem, għandu rieda wkoll li jibqa' jibdel. U issa għandna dil-possibilità permezz li attirajna l-Barts u li konna l-investituri privati issa minn hawn ftit ta' żmien ieħor meta nagħmlu s-sejħa internazzjonali għal dan kollu